Imma din mhijiex ħlief arroganza. Ners! Għajli, profs. Il-klient reġa' mhux qiegħed f'postu. Dan abbuż serjissimu. Ħaġa bħal din mhux beħsiebni nittollera aktar. Irrid spjegazzjoni, tieni spjegazzjoni li tagħmel sens. Wejja, kamon. Kamon xejn. Bħalissa m'għandix abtit noqgħod niggosta tħanxin. Tieni spjegazzjoni u daqshekk. Individwu bħalma huwa il-klient Billy ftit ħalluna lok għal spjegazzjoni. Kollox qed isir enigma hawn ġew, kollox. Dal-għodu kien iħossu ftit spaċenzjat u nervus aktar mis-soltu. Mela bħalma qed inħossni jien bħalissa. Skużi? Spaċenzjat u nervus aktar mis-soltu. Imma dinja mhijiex raġuni għala l-klient għandu jaqbad u ħalli s-sodda kull meta jfettillu. Ċertament. Li kieku kull darba li jiena nħossni spaċenzjat kieku nħalli posti, kieku ħajt inqattaħ ħandur mill-Ewropa sal-Asja u mill-Afrika ta' fuq sal-Amerika t'isfel. Il-klient għandu bżonn idaħħalha f'rasu. Illi sakemm issirlu djanjosi tal-marda misterjuża li naħsbu li għandu huwa strettament meħtieġ li jibqa' fis-sodda. Tal-anqas iżomru okkupat b'xi ħaġa li taljenalu rasu. Ekku sintendi. Ma possibbli ma nsibux mezz li bih nistgħu nikkontrollaw il dal-proxmu. Sal-ġimgħa l-oħra kienet iġemma t-tapit tas-sufra. Ta' kull għamla u daqs. Qed jaqgħad kull lezzjoni qal. Tappijiet tas-sufra? Ners, tini ċans, npoġġi bil-qeda forsi nerġa' niġi ftijaj. Jien waqaftu, għax bħalek id-dera ta' tapit imxerdin fuq is-sodda ma jagħtux indikazzjoni ta' Ta' xi word silenzjuża? Daqsekku, issa kellu jgħid il-arusa tiegħu biex iġiblu xi ħaġa oħra. Dik it-tfajla ikolli ngħid tal-istess pezza tiegħu. Jiena fl-istess post niklassifikom. U dik ta' ġennitu biex qed iġemma t-tappiet tas-sufra. U sal-għajdilek, profsta, jiena ma nistax nifhem kif wasaltu għal din il-konklużjoni li l-marda li taħsbu li għandu ġejja minn lack of energy. Kif insejħula bil-Malti? Telqa manja. Tista' issejħilek jekk trid? Ma nistax nifhem kif wasaltu għalhekk. Meta dan il-proxmu aktar barra mis-sodda jkun milli fis-sodda. Naħseb aħjar inkomplu naraw il-klijenti l-oħra. Bilħaq, profs. Għajdli. Dal-għodu staqsini, jekk jamiex ħsara, jekk jikol kollox. X'kollox? Pasti, pastizzi, tumpana, lasagna, ċikkulata. Donnok qed titkellem dwar xi mikser tal-konkrit. Mid-dera iż-żagħżugħ għandu stonku aċidus, kooperattiv u li lest jaċċetta l-imbarazz kollu li jitwaddab ġo fih. Definizzjoni preċiża. Il-ħin qed jafas ners. Naħseb aħjar inkomplu nżuru l-klijenti. Tafx qed ngħid, profs. Mhux żgur se jkollna ħin nieħdu dik il-kikla kafe flimkien. Tajdli xejn, imma dat-tubu xi ħadd missu. L-electrician l-aħħar li messu, naħseb għalhekk ma jridx għalih. Xej, irrid nagħmilha ta' kollox jiena u ġew direttur ħaddiem, electrician, mekkanik, mastru daxxa ta' kollox. U minn fuq lajtu il-iżżatat ukoll ħallit kompli taqgħat. Xej kemm huma sbieħ dawk iż-żewġ kelmiet, ma nifhimx, ma ninqalax. Għallu pjaċir li qed tagħmel. Efemni Giovanni, il-pjaċir qiegħed nagħmlu lil profs biex ma noqgħodx narah iħabber rasu. Fimt u t-tininet biex ma noqgħodx nara dan il-word fid-dlama x'sejlu. U t-tielet għax taflira ma ninqalax biex nixxabbat. Isma' għatlek hux lill-professur bihom illu. Jimxi jredden waħdu jitfixkel f'saqajh stess. U l-professur għandu għalfejn ikun bihom illum taf. Ilu jumej sejjerek. Jidħol fil-kantin minn flok fil-words, jinżel fil-lift minn flok jitla, ma nafx jiena.
Il-professur illum imħawwa taf għaliex għax madjulu għaw Mrs. Bonello d-durmija għalek. Soltu ġiet titlaqlu żien u dik. Sabba ġiet għal xi ħaġa oħra, ġiet ma' rappreżentanta ta' di laqda li għalu sa jiffurmaw u bħalissa qiegħda f'meeting ma' Sur Gilbert Zammit, id-Direttur Ġenerali. Oh, kemmi sabiħa l-odwa b'xieta nizlaq liel. Smajtu? Il-ħin kollu hekk sejjer da. Għax tajt innotajt li iħobb jikteb taf. Taf xejħat najt. Illi kull min jitlfal ankre hawnhekk f'dan il-word isu jkun mitluf. Insomma b'daqshekk miskin mwet jagħmel xejn ħażin hu mill-ewwel. Għalli aħjar milli joqgħod jgħajjat lil ħin kollu. Kif aħna ħabib tagħna? Ibqa' ċert li ma semekx. Mela ma jismax. U ma semekx għax bħalissa mitluf moħħu fil-kidba. Waħħal frasu li xi tanti Kaligari. Isma' dak il-kittib famuż, Taljan. Tanti Kaligari di me fejġib ta' ġewa nasib il-laħawatta ta' isma' senjur inta tlubija di ta' tanti għaw Kaligari. Dante Alighieri, il-famuż Dante. Mhux hekk jien. X'differenza għax dan għawadhom u jitħinhom ta' fil-klim. Oh, kemmi sabiħa l-odwa b'xieta nizlaq liel. Reġa'. Il-ġurnata minn filgħodu sa Turina, ara, aqbad dawn it-tlet tarġiet uħudhom l-elen f'postom. U wibqa' sejjer fil-ward tal-maternità. U malli teħles. Niġi ħatam midli. Teħles mit-tindif tal-ġiġ. Ejja, għax irid inkellmek fil-kantin. Mur, itla, mur. It-tanti Kaligari, għara xaffarijiet. Nista' nkun naf x'in tagħmel hemm fuq. Tiċek jogħġbok tinżel f'postok. U hawnhekk jidher li kollox għandek normali, Sur Kalafato. Uħallik Missur Kalafato, jimbili jisimni. Inti jismek Billy u kun jomok inkwiet. Minni nerz vassallo xinnara li lek ninsa switta qalb kollu li tħalli wara jakika. Dik li bitli tħalli. Ma meta se trabbila għalajt. Intom nirġil kollha xorta waħda. Ma dak għaxadek ma zemenajt nix sew. Tara kif ħabbat il-polz, suqax seba. Għal dak ix-xogħol hemm bit-tobba u l-professuri. Imma fej ma tix li ngħidu kelma. Għax il-kelma tiegħek tfisser konfidenza żejda. U barra minn hekk, jiena ma nħobbx inqarreb lejn xi ħadd li jkun diġà arus. Għalhekk. Arus lil waħda li kif naraja qabdu nimsarni. Issa? Mela ħer indabbar rasi Sur Kalafato. Hawn mill-li qed nara d-deċiżjoni tħallit f'idejja. Eżatt, Sur Direttur. Kulħadd iwaddab fuqi. Riżultat ta' staff minn sinsla, mhux hekk? Imma jien xala għajni mis-sinsla tal-istaff. Fl-impasta se nizlu wkoll Mrs. Bonello. Imposta s-foldiri, tajt. Jien għala għajni għat ma smajta dil-kelma. Brenda ruħi nizzel kull kelma li qed tingħad. Biżejjed u razzjonat il-klim li qegħdin ngħidu. U rrid ninsa li qiegħda qoddim id-direttur. U x'hekk Mrs. Bonello. Ma tinsa xejn, skużi. U jekk jaħtafni, ma nagħtix kasu. Ukoll. Min taħseb li tajt, daqxej ta' tfajla għadek ħirġa mill-kindergarten. Isma' skużi taf ma nħux kost li n-nies tiegħi jiġu insultati, Sur Direttur. Stenna ftit, Mrs. Bonello. Ippermetti li ara, din il-laqa mhijiex xi laqa formali, u lekkina jidirli li m'hemmx għalfejn noqogħdu inniżlu d-dettalji kollha. Minn din il-laqa żgur li ma se jiġi finalizzat xejn fuq kollox. Skużi taf, imma jekk għandek f'moħħok li ħadaddina biż-żmien, se ngħadduk mal-oħrajn u npoġġuk fl-istess keffa tal-istaff tal-isptar, Sur Direttur. U mingħajr sinsla. Sibtendi hux. Mhux dan li qed nipprova ngħid. Ara, intom hawnhekk qegħdin tajdu illi tridu residenza. Naturalment. Imma tafu xi tfisser din. Eta skulli naf xi tfisser. L-ewwel net tfisser li se nkun aktar qrib tiegħu. Rib ta' min, Mrs. Bonello. Qrib tal-klient, tal-pazjent, intendi u xekka. U nkun nista' nara ħtiġijiet li jinqalgħu minn żmien għal ieħor ukoll. Imma għall-isptar taf xi tfisser din. Għall-isptar tfisser li se jkollkom għaqda volontari li ħadu ħossib kontinwament li ma jkunx hemm nuqqasijiet fl-isptar. Ngħidlek jien xi tfisser, Mrs. Bonello. Tfisser spiża enormi. Imma qabel xejn, ara. Eżatt, kont ser ngħidlek. Jixraq li qabel inkomplu niddiskutu, nieħdu kikrate. Kemm iċċempillhom u jġibulek.
Hawnhekk għall-uffiċċju ta' Direttur Ġenerali Gilbert Zammit. Yes, għajdi sur direttur. Jekk joġobkom ibatulna 3 kikrite. Tlet kikritem. Kollu sew, sir. Tijaj bil-ħalib xkumat jekk joġbok u nofs kuċċarina zokkor. Wieħed minnhom bil-ħalib xkumat u nofs kuċċarina zokkor. U tijaj, kuċċarina u nof zokkor u bil-ħalib tal-bot, please. U tas-sinjorina tridu kuċċarina u nofs zokkor u bil-ħalib tal-bot. Speċini, ħalib tal-bot mawx bħalissa. Din jinformawni li bħalissa il-ħalib tal-bot out of stock. Tix serjeta jgħidilhom. Dix serjeta għaltilkom Mrs. Bonello. Kollu sew, u flok ten uħu kafe bxejn. Is-sinjorina qed tgħid li sta tieħu kafe bla flus, insomma, kafe b'xejn. Isma', wara kollox, intom qudiem min taħsbu li qegħdin tajf. Jiena direttur ġenerali hawnhekk tal-isptar u mhux xi ċuċ tagħkom. ċe bit-tikka u Mrs. Bonello. Stenna bit-tikka xejn. Skużawni, jiena jgħidir li din il-kelma m'hemmx għalfejn tinżel fin-noti, sinjorina. Qed tikkonferma li żelqitlek hux? Eżatt, brava, m'hawnx għalik, Mrs. Bonello. Ara, ħalli ngħidilkom x'nagħmlu. Ejjew nieħdu l-kikra tat-te l-ewwel u fil-każ ta' is-sinjorina kafe b'xejn. Mbagħad wara li nagħmlu pawsa twila, nerġgħu nibdew nitkellmu kordjalment. X'taħsbu? Jekk iku sewa qed tgħid inti x'taħseb Brenda ruħi? Insomma, okej. Basta pero mandumux għax il-lejl għandi dejt mandu. Grazzi ħafna, taf. Ġentili ħafna. Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom. Naf, tiegħek ser tgħaddi. Imma jekk qed taħseb li għassir nexxielek tidħol ġo dal-isptar ser tkompli tiddominali ħajti sejra żbal Pamela ruħi. Kemm se jfallilek? Inti għaj u tiegħi biss, Paul. Tiegħi f'kull ħin u għal dejjem. F'kull ħin u għal dejjem. Tajba din. U tiegħek biss jekk ma trix. U l-karriera u l-professjoni tiegħi. Għax ma tidħolx daħla fik innifsek, forsi tinduna xi bniedma egoista u arroganti int. U jekk ma tafx, sa ngħidilek. Minħabba fik ġo dal-isptar kulħadd jitkellem u jsefsef fuqna. Fuq il-iżjed, naturalment. Magħna ħafna għajjat u ordnijiet imbagħad meta jara lila jidħol fuq xortu. Hekk qed jgħidu. Saħansitra Giovanni l-Fattiga jgħidu dal-kliem. U xinajdu għal Dr. Briffa? Nofs ras u traskurat kem tridu, imma ma jitlifx okkażjoni waħda biex jitmejjel b'xaħat. Min jaf minħabba fik kem jitmejjel bija ma wara dari. U Dr. Leone Trapani biex ikellmek ħafna motetti u zeglik biex tabxen qalawi l Dr. Jerry. Imma għandi suspett li anke lil dan ġibtu jitmejjel bija ma wara dari. Imbagħad hemm ċensu l-infirmier. Raġel tal-pjaċir kem tridu. Dejjem lest jaqdik mill-koxxa biex jagħmellek pjaċir. Biss l-aktar wieħed makak li hawn ġo dan l-isptar. Żbukkat, żatat u m'għandux ħajta fil-sienu. Imbagħad tiġi int u ttieħ fuq eċi taqtaq. Dwar Ners Vassallo, anqas ma ngħidu aktar aħjar. Taħseb li ma nafx Pamela li minħabba Ners Vassallo inti ivvintajt u żeffint fin-nofs laqda viżitaturi? Għaddi. Sur professur, ġibtlek il-kafe. Giovanni, meta ser titgħallem iġġib li l-kafe fil-kikra u mhux fil-plattina? Abba tieħu kollox minn qudiemi.
Luigi, għana xieġmil ta' bajjan. Maski, ma konna ma' grupp nomu. Kollox jixraqlek li l bella. Sakemm tibqa' xabba. Ma nafx li madonna qed tintelaq wisda l-aħħar ħin. Kolla ira din. Li kienet xi xabba u fajla. Klim bħal da ħalli ħajmin ikun zatat Dr. Briffa. Taqbdu ix, eh? L-ammirazzjoni kbira li għandi lejk, taf xieġalni nagħmel bella. Li naqbad u nara fejsa tkun sejra ġita dan is-sajf u mmur nibbukja mal-grupp. Tibbukja jew tibbukja u ċens. Inti u dawk ir-ruxma ta' tfalli għandek, Ma ċens. ninsewx il-Mrs. ċetta spiteri. Dik żgur ma saħħalli kiskiċċawlek ċess. Najdu, għandu dritt joħlom, vera? U żgur jekk taqta'. Itħaq l-għandek biex. Mhux ma nitħax. Intom qatrajtuha is-sensiela komika 80s and Up? Le. Le? Sinjuri, araw, il-protagonista qed jieħu l-ajstimana. Ikxef, l-għandek stikxef. U jikxef għal snin u qiegħed ngħid ikxef. Isma' kull meta ntarrak lilek. Taf li tfakkarni f'xi ħaġa u se ngħidilek bejnietna. Għajdili. Ġdida din għata Aħna mhux niċċajta ħadd ma joħoljaw. Il-doktor Trapa li ma tafux meta kien iżgħar taf. Jiena nafu sew li tanti li nafu li dak meta kien żgħir kien fil-Boy Scouts u kien iduq iċ-ċirimella u jilbes id-dublet u jimxi b'dik iż-żegliga li għadu jġorra magħha sal-lum. Tajba li biċ-ċirimella biż-żegliega. Dottor Briffa dewaqt ifaqqa sara. Għalli, għaj ma jivviltom daw porta. ċensu żata dejjem jivvintom ruħi. Ma rridux ninsew li ġaħan tal-istorja u hu jiġu prim kuġini. Nista' nkun naf dan il-pum lil min sas-Serbija. Interessanti nkun naf ukoll kif qed tħares li għall-proposta li aħna tal-għaqda qegħdin nagħmlulek. Kien hemm aktar minn proposta waħda f'dak li tħaddidna bejnietna, Mrs. Bonello. Imma jiena kont qiegħda nirreferi għal kien tista' taċċetta jew le. Illi l-għaqda tagħkom tkun tagħmel parti minn nefqa tal-baġit tal-isptar, u xejn. Sekku. Allura, x'ser tgħidli? Ħalli ngħidlek, Mrs. Bonello. Kemm għamilt li mistoqsija antipatika. Kemm int antipatka, Mrs. Bonello. Xejn qed gerfex. Għax ma ġib li xi ħadd ieħor illi jkun kapaċi jifhem għaj dak li jkun qiegħed jingħad. Brenda, ruħid il-biċċa fuq l-antipatija skassa. Antipatka. Skassa. Allura, x'ser tgħidli dwar il-proposta li l-għaqda tidħol fil-budget tal-infiq tal-isptar? Wis nibża li intom tal-għaqda sa tagħtu intendere li intom xi grupp ta' sangisugi. Sangisugi, kif tinkideb, Mrs. Bonello? Għalli diveru għattila biex tiżja kollox li din. Inta skur mhux għalhekk għatlek Nerġa' bitni magħha jekk jogħġbok. U nixtieq tkun taf ukoll il-papa tas-Sinjorina huwa l-editur ta' waħda mill-aqwa ġurnali hawn f'Malta. U li reżumi ta' dak li ntqal bejnietna llum ser ikun stampat għall-pubbliku, għall-informazzjoni tal-pubbliku. Din teddida u ġveru. Teddida blakka wara te, u xek, Mrs. Bonello. Għax ma tmux tistaqsir il-missierek. U lilek, Mrs. Bonello, sa ngħidlek, illi l-ebda forma ta' intimidazzjoni misaġġal ninċedi għat-talba tagħkom. Qed tifhem? Qed nifhem li ħanreġistraw t-tilwima jienu int, Sur Direttur. Ma tirreġistra xejn. Tirreġistra tilwima meta lanqas bissatkom ma xejtu rikonoxxuti. Hawnhekk niddiskrevi li hu mitluf minn sensieħu d-direttur. Tiddiskrivini b'dak il-mod, ħabejma. Għax ma tmux tajt lill-missierek biex jgħalmek l-ewwel passi tal-ġurnaliżmu, jekk beħsibek taqbad din it-triq. U jekk trid tikteb dak li trid tikteb u tgerfix kollu hemmhekk, murajdlu jxandru fl-ewwel faċċata jekk irid taf u jagħmel dak li jridu li jogħġbu. Allura, x'taħseb? Ara, kull ma sa ngħidlek illi għallum nifqu għaw Mrs. Bonello. Milli qed tara ma tantx ġbuk il-proposti tagħna, Sur Direttur. Eżatt, għax sissa du ma ħareġ xejn minnhom li fl-irnexxielek ittella l-pressjoni b'mod tal-armanti. Ċertament. Però qed nosserva wkoll li anka d-diretturi taqbżilhom bl-ikraħ. Imma qabel ma mmur nixtieq niċċara punt. Iċċara, Mrs. Bonello, qabel ma ċpar jinżel qudiem għajnejja. Nixtieq inkun naf kif dan ċensu żatat jidħol fid-diskussjonijiet tal-istaff tal-isptar. L-ewwel nett, għaw ġew maw l-ebda ċensu zatat, hawnhekk hawn Mr. Vincent Spiteri, infermier, li awtomatikament jidħol f'kull ħaġa li għandha x'taqsam mal-isptar. Għaxu direttur ħaddim, jew inkella ħaddim direttur kif trid. U issa jekk joġobkom
Dak u l-bib ta' barra s-soltu joħorġu minnu dawk illi temmu l-appuntament tagħhom miegħi. Hello? Iva, jenu? Għajdli, sur direttur. Niġi jista? Tajjeb, ara niġi jista stess. Efemni. Ma nifmek xejn. Rajtu kif għamiltu, għaddabtu kollox fuqi. Dim is-serjetà, Paul. Ma x'qed tipprova tgħid, skużi. Qed ngħid li jekk inti topera lilek innifsek issib li int bla sensi. Allura, qed takkużana li ma konniex kapaċi naslu għal deċiżjoni skont kliemek profs. Mhux hekk biss, imma kontint li jorejt bl-aktar moċċar kemm int bla sinsla. Mela, Ara biex meta ħna mixin, ninqalaw biex nizzegilgu Dr. Leo. Inti bil-fors tar ħekra il-pass ħafif, dot, hi, meta tikkomparaħ mal-mixja tqila u mkaxkra li tqannej biha. Dr. Leone, tinsiex li jien sinjar tiegħek. Sarraħ moħħok għax it-bażura tiegħek tfakkarni li inti anzjan u traskurat. Li jien anzjan u traskurat tista' tgħid, imma ma tistax tittimbarni bħalek bla sinsla. Bil-fors irid nirrabja nersien, inti missek irrapportajt lili. Imissekat li mill-ewwel kien hemm pazjent qed ipejjef fil-ward. Ma jiena rrid biss. Inti rid biss tonqos minn dak li suppost tagħmel. Illum skoprejt li inti vera bla sinsla ners. Nista' nkun naf ġara jien dal-gdiden kollha kulħadd esu sit il-kera u ġew. Ma tafx għaliex? Le, ma nafx għaliex. Mela ħalli nfakrek. Dal-lejl ħallet id-dawlixa, il-lejl kollu. Għax isur Romeo Gatt, il-poeta, kellu għabtit jikteb bil-lejl ukoll. Allura, mhux il-letteratura Maltija gawdiet, għalax nagħmel ngħidlu le? Mela x'inhu? Lej missekatlu u mhux turih li inti bniedem bla sinsla. Hawnent. Jiena, xi trid, x'inqala? X'inqalax, ma nqalax trid tgħid. Għajjat li l-professor Bonello mor biex nara xi jrejt. U kif ħabatlu qalli għaddi, u jien ma stajx ngħaddi, u beda jgħid għaddiet ngħidlek, u jien ma stajx ngħaddi għax il-bib kien bla pum. U tani ħasna bleru u xniexel. Jiena kont se ngħidilkom ta' dakinhar meta kontu qed titqu fil-kantin. Hemm mbagħad reġa' bdieli għat-taħjar xi għax toqgħod tissufjettaw bija. Biex tara kemm int bla sinsla. U li jest laċċetta l-imbarazz kollu li twantab ġo fih. Minn tiegħi. Kieku sew qed tajt. Jiena ħaniħu jiena minn tiegħi. Dak li mżejjed ħalli ħal min ikun zatat jekk jogħġbok Dr. Briffa. Sorry. Ejja, isma' daħ fejn. U tijaj, X'kollox? Pasti, pastizzi, ċokkolata. Sorry, ġajt għamiltlek il-ċokkolata qabel. Mur staqsil il... u bek niddiskrivi. Sorry. Qed nifhem li ħanreġistraw tilwima li you know it all.
Bil-fors tara jekk raħ il-pass ħafif int, meta tqablu ostra. Bil-fors tara jekk raħ il-pass ħafif int, meta tqablu ma tkaxkira li għandek tqila